Il-Partit Laburista kiseb 10 rebħiet elettorali minn 10 taħt it-tmexxija tal-Prim Ministru u mexxej Laburista Joseph Muscat. L-ewwel rebħa tal-Partit Laburista taħt Joseph Muscat waslet fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u tal-Kunsilli Lokali tal-2009, meta dakinhar kiseb ftit aktar minn 54% tal-voti. 3 snin wara l-Partit Laburista rebaħ l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali b'aktar minn 55% tal-voti, biex sena wara rebaħ l-elezzjoni ġenerali tal-2013 b'distak ta' madwar 36,000 vot. Propju sena wara l-Partit Laburista taħt it-tmexxija tal-Prim Ministru Joseph Muscat sar l-ewwel partit fil-Gvern li rebaħ l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew b'aktar minn 53%. Fl-istess jum, il-Partit Laburista rebaħ l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali bi 53.45%. Fit-3 ta' Ġunju ta' sentejn wara, il-Partit Laburista reġa' rebaħ l-elezzjoni ġenerali taħt it-tmexxija ta' Muscat, din id-darba b'distak akbar minn dak tal-2013 meta kiseb rebħa storika oħra ta' 55%. Distak li reġa' ġie konfermat fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u tal-Kunsilli Lokali tas-Sibt li għadda, dik li hija l-10 rebħa konsekuttiva u l-akbar rebħa fl-istorja politika ta' pajjiżna. Waqt li l-att tal-voti għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew għadu għaddej, madankollu l-kampjuni maħuda mill-partiti juru li l-Partit Laburista rebaħ dawn l-elezzjonijiet bl-akbar distak irreġistrat fl-istorja politika ta' pajjiżna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.